Il-qorti ċaħdet talba l-inkjesta ta' Jason Azzopardi fuq il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Artijiet Robert Vella fejn akkużah b'ħasil ta' flus u korruzzjoni fost oħrajn, iżda l-Maġistrat Filip Galja Farrugia xejjen għal kollox dak li ġie allegat. F'deċiżjoni li ngħata fil-qorti intqal li m'hemmx provi minn dak li tressaq minn Azzopardi biex jissodisfaw il-kriterji biex issir inkjesta. Fuq Facebook imbagħad Jason Azzopardi mar jitkellem fuq is-sistemi preżenti tal-inkjesti u saħaq li ma kellux garanzija li kull talba li jagħmel għall-inkjesta kienet se tintlaqa'. Qal il-grat tal-provi jrid ikun għoli, fi kliem ieħor ammetta li fil-każ tal-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Artijiet reġa' ma kellux provi u kien qed jivvinta, minkejja dan xorta mar il-qorti biex jiftaħ inkjesta oħra. Dan wara li fl-aħħar jiem Jason Azzopardi rtira allegazzjonijiet fil-konfront tas-Segretarju tal-Kabinet Rajin Spanjol u ammetta li kien gideb. L-avukat tal-Aqda Repubblika wkoll tilef libel meta allega li d-deputat Laburista Carmelo Abela kien involut f'hold-up biex il-qorti imbagħad ħareġ li Azzopardi kien immala famaħ. L-istess kif kien għamel ukoll fil-konfront ta' Wim Bonnici u wara kellu jirtira d-diskors li qal fuqu bħal li hu kriminal u giddib.